Il-Prim Ministru Robert Abela baqa' jgawdi fiduċja qawwija mill-elettorat Malti irrispettivament jekk l-avversarju politiku tiegħu hux Adrian Delija jew Therese Comodini Kakija. Dan der biċ-ċar f'sondaġġ mill-Gazzetta Malta Today li ttieħed bejn it-13 u 17 ta' Lulju. 57.7% tal-parteċipanti jippreferu lil Robert Abela għal Adrian Delija. Affaċċat kontra Therese Comodini Kakija li qed taspira ili tkun kap tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru jgawdi 58.4% tal-fiduċja. Adrian Delija u Therese Comodini Kakija kisbu biss fiduċja ta' 13.2% u 13.1% rispettivament. Is-sondaġġ juri wkoll kif il-Prim Ministru Abela jgawdi fiduċja fost l-etajiet kollha u r-reġjuni kollha madwar Malta u Għawdex, l-aktar fost dawk li għandhom bejn il-51 u l-65 sena. Hawnhekk kiseb fiduċja ta' 61.9%. Il-Partit Laburista għandu vantaġġ ta' 27 punt perċentwal fuq il-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif kiseb il-fiduċja ta' 47.8% kontra 20.8% biss għal Partit Nazzjonalista. Dan ifisser distak ta' madwar 72,000 vot. Dan huwa t-tielet ċar infila lil Partit Nazzjonalista irreġistra tnaqqis fil-fiduċja. Hawnhekk ukoll il-Partit Laburista jgawdi fiduċja assoluta fost l-etajiet u r-reġjuni kollha madwar Malta u Għawdex. Is-sondaġġ juri wkoll li l-Partit Laburista irnexxielu jżomm 91.6% tal-votanti li vvotawlu fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Dan meta kkumparat biss ma' 50.6% li rnexxielu jżomm il-Partit Nazzjonalista.